L-20 sena tal-ekirix, minn April fuq 1 l li negozjant ċilen ta' 50 sena li għajx f'Sanġiljan baqa għamizmum taħt arrest wara akkużi fil-qorti maltija li froda lukanda u negozjant is-somma ta' 10.000 euro ma' fi strit wis fostna. Min kja dan fi ċili 12.000 km l-bot spiċati d-duru tinata prominenza fost l aħbarijiet principali kolla. Alberto Ċenkraġi li għal li investitur investitur irtirat ġimix li uddim il-magistrat Ebigej kritjen li froda lukanda u negozjant ma' 5.000 euro kul wieħed waqt li kien fil pussess ta' kopja ta' credit card tal-istess negozjant. Il-Pulizija bdiet investiga wara li negozjant irċiva messaġġ fuq il-mobile phone li kien qed iħallas lukanda f'pajjiżna li qatt fija. Meta mitkelma mill-Pulizija mill-lukanda sar maruf li tali tranzizzjoni kienet saret mill-akkużat. Mill-investigazzjoni rizultaw rapporti dwar tranzizjoni oħrajn sospettuzi fosthom rapport ta' frodi b'dannu għal-lukanda fl-2022. Iċ-ċilen li jnat li kien ħarab minn art twelitu u fil-qorti li mhux ħati għal akkuża miċuba kontrih minkejja dan ma talabx għall-ħersiem mill-arrest u allura baqa' jinżamm arrestat. Fil-pajis tal-Amerika tisfel popolazzjoni ta' ftitan qas minn 20 miljun l-aħbar fit tmiem il-ġimgħa ġiet meqjusa bħala ta' ġdida biex fl-aħħar Alberto Ċenkraġi jiġi deportat lejn il-pajis biex jaffaċċja l-ġustizzja fkas antik li huwa ferm akbar. Il-miljunarju li qed ikun infittex ċili b'akkużi dwar frodi permezz ta' skema mħadma mill-kumpanija tiegħu Gruppo Arkano kien diġà arrestat f'Malta fl-2016 iżda l ħersim mill-arrest b'depożitu ta' 10 euro nuqqas ta' provi fil-konfronti jow dak-izmin ma kien iċint it-talba u koll biex iġi estradit fil-2017. Id-deġizjoni kienet konfermata fil-stadju tal-appell fil-2018. Issa fil-ċiliet jistaksu jek l-arrest il u jow servi biex jint lura fil-pajis biex warat min snin u iġeb għal-emilu fil-skandlu nazjonali li involvi l-misappropriazzjoni ta' madwar 85 miljon dollaru amerikan bil-kumpanijat jow gruppo arkano. Dwar dan fl-ħarsijati kommenta u ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barani taċ-Ċili Alberto Van Klaveren.